Il-kontribut ta' Anastasju Kuxkieri ma kienx biss fil-filosofija u t-tagħlim tagħha f'pajjiżna, imma wkoll fil-poeżija. It-tim tagħna ltaqa' ma' Dr. Charlo Camilleri sabiex isir jaf lil dan il-kittieb li lin mit-titli tiegħu bħala l-poeta tal-kelma Maltija jew il-poeta tal-Madonna. Anastasju Kuxkieri, il-professur Kuxkieri, twilet il-Belt, parroċċa ta' San Dominku, fil-27 ta' Jannar 1876. U propriment ismu tal-Mamudija huwa Pawlu, mhux Anastasju. L-isem Anastasju natalu fl-ordni mal-professjoni reliġjuża meta huwa ssieħeb fl-ordni fil-25 ta' April 1891, u mbagħad għamel il-professjoni u ngħata l-isem ta' Anastasju fit-28 ta' Wissu tal-1892. Kif għamel il-professjoni u ssieħeb mal-ordni, s-superjuri tiegħu dak iż-żmien innutaw biex ngħidu hekk il-ġenju tiegħu fl-istudju u ntbagħat mill-ewwel jistudja il-filosofija u anki t-teoloġija fl-Università Gregorjana Ruma u jgradu hemmhekk u nistgħu ngħidu li għamel ukoll biex ngħidu hekk it-tappi kollha li waslu għall-ordinazzjoni saċerdotali hemmhekk ukoll. Kif appena u gradwa fl-1902 huwa niżel ġie mibgħut Malta lura u mill-ewwel kważi nħatar professur tal-filosofija fl-Università Rjali ta' Malta. Ġifieri dak huwa Kuxkieri biex ngħidu hekk il-filosfu. Però diġà sa minn kmieni Kuxkieri wkoll kellu dan l-interess jew din il-propensjoni artistika u speċjalment fejn tidħol il-letteratura. U diġà kien anki f'Żożitu kien jikteb il-poeżiji bit-Taljan u għandna kitbiet tiegħu bil-Malti imorru lura l-1903. Kitbiet illi mbagħad anki poeżiji. Il-kitbiet sa mill-bidu bil-Malti kellu din l-intenzjoni illi ixerret il-lingwa Maltija lil-sin Malti u jagħti kitba biex ngħidlek fidejn il-popolin, biex nitkellmu b'dak il-mod fidejn il-poplu, bl-ilsien Malti. Aspett sabiħ ta' Kuxkieri huwa l-fatt ukoll li kien jinteressa ħafna l-edukazzjoni, mhux biss għax kien professur tal-filosofija fl-Università Rjali, imma wkoll kellu għal-qalbu ħafna l-edukazzjoni tal-poplu, ġifieri mhux biss l-edukazzjoni magħluqa għall-elit tas-soċjetà. Il-kontribut ewlieni fil-lingwa ta' Kuxkieri huwa l-fatt li l-ewwel u kien wieħed minn tal-ewwel diġà qabel Dunkarm li beda jikteb il-poeżiji bil-Malti u l-letteratura bil-Malti. Jiġifieri għandna poeta u studjuż illi il-Malti użah biex jagħtih lingwa biex ngħidlek jużah fuq livell għoli, mhux livell biss mitkellem. U allura għandna għalhekk mhux ta' xejn jingħad li huwa l-poeta tal-ilsien Malti. Għandu poeżiji sbieħ anke fuq l-ilsien Malti. Huwa wkoll avventurus, ġifieri fil-poeżija tiegħu għalkemm hu romantiku, huwa avventurus għaliex hu influenzat mill-filosofija ta' Schopenhauer u mill-filosofija biex ngħidlek eżistenzjalista wkoll. U allura hemm ċertu dieqa fih, hemm ċertu anki filosofija fil-poeżija tiegħu. U hemm ukoll ċertu jidher f'ċerti poeżiji li huma lestiex jidher ċertu logħob jew nkella esperimenti bi stil modern ta' filosofija. Għandek it-tema wkoll soċjali, din hija tema li ma tantx studjata fil-poeżiji tiegħu hija għal qalbu ħafna. Ovvjament joħodha mill-aspett reliġjuż, jiġifieri juża pereżempju in-narrattiva ta' Kristu fqir, juża n-narrattiva ta' qaddisin foqra, juża wkoll narrattivi fejn tidħol il-gwerra, fejn jidħlu wkoll ċertu disgrazzi umani biex iwassal messaġġ soċjali. U anki wkoll l-aspett Marjan tiegħu huwa l-poeta tal-Madonna. Il-Madonna mhux biss il-Madonna fiha nnifisha, imma wkoll hemm min jgħid studjużi tal-poeżija ta' Kuxkieri hemm min jgħid li Marija għalih il-figura tal-Madonna hija dik
dik li hija Beatrice al Dante fil-Divina Kommedja. Dan l-element ukoll arketip mitiku fil-poeżija ta' Kuxkiri. Baqa' magħruf bħala il-poeta tal-Ilsin Malti u il-poeta tal-Madonna. Ġifieri isu f'dan l-iktar li hu magħruf f'pajjiżna, però għandu ħafna kitbiet, uħud minnhom pubblikati, ħafna minnhom mhumiex pubblikati, tal-filosofija, tat-teoloġija u anki wkoll mhux biss in-noti li hu kien jagħti fil-lezzjonijiet, kien jagħlem filosofija estetika, imma wkoll kien jinteressa wkoll ruħu fil-filosofija politika u fid-dibattitu bejn il-filosofija moderna u l-filosofija skolastika. Fil-fatt li ħasem f'dibattiti bejn, pereżempju, naf il-filosofija ta' Spencer u l-filosofija ta' Kant mal-iskolastiċi, ġifieri kien iħobb jikkritika u jżewweġ dawn iż-żewġ. Kien figura interessanti ħafna, naħseb jiena mmarkatu, kien iħobb ħafna l-Malta u rrid li l-Malta tqum fuq saqajja, ġifieri u din kienet ħweġa kbira fuq żewġ livelli għaliex kien jara il-poplu li qisu jrid jieħu r-ruħ u jeħles biex ngħidlek mill-ħakkiema. Imma fl-istess ħin ġabitlu dbatija kbira għaliex bħalma jiġri ħafna drabi f'pajjiżna, kull min imiss mal-politika u ma' ċerti ideali jiġi biex ngħidlek polarizzat. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Kunsill Malti għall-Arti u l-Kultura, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsin Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.